U jien nafu ħajkollok għabtit twarsa u tajjat. U minn flokka tibda tgħid Praise you Jesus, glorious! Hallelujah! Il-gazzetti tal-ħadd kienu miżewdin bi kritika għal fatt li Pastor Gordon John Manche talab lill pulizija biex tieħu azzjoni kriminali kontra 3 artisti wara li ħass li kummenti tagħhom kienu qed jiżżufjettaw bih. It-3 persuni li Manche jrid tieħu azzjoni kontrihom huma s-satiriku Med Bonanno, l-attur komiku Daniel Xwireb u d-direttur artistiku ta' Teatru Malta Xombo Ħaġar. Gazzetti bħal Malta Today, il-Kulħadd u anke Times of Malta kollha ppubblikaw karikaturi relatati ma' dawn il-każijiet bil-pastor ta' River of Love ikun il-protagonist ewlieni fihom. Il-Malta Today analizzat is-sitwazzjoni u nnotat kif il-pulizija ikunu qed jagħmlu xogħolhom meta jinvestigaw il-menti kriminali minn xi persuna kif ġara f'dan il-każ. Mistoqsija dwar dan fuq l-istess gazzetta, l-avukat Veronique Dalli qalet kif il-liġi Maltija tiddefinixxi tipi differenti ta' teddid u meta l-persuna titressa l-qorti akkużata b'dan, il-prosekuzzjoni bħal f'kull f'każ ieħor trid tissostanzja l-akkużi bi provi konkreti. Hija komplit tajt kif dan il-każ l-intenzjoni tal-artisti tidher li mhix waħda kriminali. Spikat ukoll id-dikjarazzjoni li jagħmel il-kittieb Alex Vellaġera li qal kif Pastor Manche mhux qed ikun miftuħ għal kritika. Manche huwa persuna pubblika u jista' jagħmel stqarrijiet folozz imma l-ħares tajt xi ħaġa dwaru, żied jgħid Vellaġera. Il-kittieb innota wkoll l-istqarrijiet tal-Ministri Byron Camilleri u Owen Bonnici li esploraw it-tibdil li jista' jsir fil-liġi Maltija biex tipproteġi aktar lill-artisti fejn jitlu attakki simili kif seħħ propju fl-ewwel seduta parlamentari din il-ġimgħa. Fil-fatt fil-Parlament it-tnejn filgħaxija tressa għall-ewwel qari abbozz tal-liġi msejjaħ qatt biex tkompli tissaħħaħ il-libertà tal-espressjoni artistika. L-artikolista Josean Kassar ukoll iddedikat parti mill-kitba tagħha fl-istess gazzetta dwar il-kwistjoni. Fl-opinjoni tiegħi nies bħal Manche huma magħluqin f'dinja lihom u jonqsu milli jirrealizzaw li b'dak li jagħmlu ikunu qed jidhru redikoli fid-dinja ta' barra, kitbet Kassar. Iżid tajt kif jekk hemm xi ħadd qed jagħti l-pariri lil Manche għandhom jgħidulu biex jieqaf jagħmel dawn l-affarijiet għax aktar mhux se jaħli l-ħin tal-pulizija u l-qorti in-nies aktar se jiddieħku bih. Kassar ukoll innotat l-impenn tal-gvern biex tissolva din is-sitwazzjoni. L-editorjal tal-Malta Today tal-ħadd iffoka kompletament fuq Manche u nnota speċifikament li dak li qed jagħmel u biex iżomm ħalq l-artisti magħluq. Manche huwa persuna pubblika u bħalma l-midja u n-nies jitkellmu fuq l-arċisqof u l-imam u għandu jittollera l-istess skrutinju, żied jgħid l-editorjal. Anke l-editorjal tal-Kulħadd kellem dwar il-kwistjoni u tenna kif wara li kien gvern laburista stess li diffen il-mentalità antikwata ta' ċensura kien aktar minn naturali li jintervjeni mill-ġdid u jipproteġi dak li llum forsi konna diġà ħadnih for granted.